Alfred Attar ta' 48 sena minn San Pawl il-Baħar weħel 6 xhur ħabs wara nstab ħati li fl-2017 għamela ta' investigatur privat mingħajr ma kellu liċenzja f'isem l-eks kittib tat-Times u ġurnalista Shift News Victor Paul Borch. Attar kien akkużat ukoll li fastidja lill-eks mara ta' Borch u kif ukoll l-avukat Kevin Mampalo u l-familja tiegħu. Fil-qorti nstema kif kien Mampalo li għamel rapport kontra l-akkużat u Borch fejn akkuża lil Attart li kien qed jagħmilha ta' investigatur privat mhux illiċenzjat u li ffastidjah. L-investigazzjonijiet żvelaw kif Attart kien tqabbad minn Borch biex isegwi lill-eks mara fejn Attart kien innota li kienet qed tqatta' ħin sostanzjali fir-residenza ta' Mampalo. Instema kif ir-rapport li ħejja l-imputat ġie mogħti lill-klijent tiegħu skont l-istess klijent l-imputat kien qed isegwi wkoll il-movimenti tal-avukat. Matthew Frendo ta' 45 sena ma tatax il-ħalsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati fuq akkużi ta' serq minn vetturi. Intqal kif wara li ġew elevati filmati minn diversi kameras tas-sigurtà viċin il-vetturi li ġew misruqa allegatament ġie identifikat u arrestat l-imputat. Intqal ukoll kif l-imputat diġà kien ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq każ ieħor ta' serq aggravat u għalhekk għandu jitqies bħala riċediv. Nigel John Abela minħadding li ingħata sentenza ta' 9 xhur ħabs sospiżi għal sentejn, flimkien ma' multa ta' 600 euro għal instab ħati li prova jbieħ arma misruqa lill-Pulizija Pajżan. Fil-qorti s-Suprement Kitar noxxed fuq kif wara li rċieva informazzjoni huwa ċempel lill-imputat u għamel appuntament miegħu sabiex jixtri l-arma lura fl-2009. Kif wasal fuq il-post Arno identifika ruħu bħala pulizija u wara tfittxija fil-vettura tiegħu instab center tat-tip M1 Garand li kien misruq minn residenza fil-Ħamrun sentejn qabel. Ir-riżulta li dan kien wieħed minn 11 l-arma misruqa mir-residenza, iżda Bela kellu biss wieħed minnhom. Wara tfittxija fir-residenza tiegħu il-pulizija sabet numru ta' armi oħra li kienu ta' xi ħbieb tal-imputat flimkien ma' siringi u pakketti żgħar ta' kokaina. Arno spjega li Abela ikkopera mal-pulizija u li dak iż-żmien huwa kien jaħdem fid-Dipartiment tal-VAT. Il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras sabet li l-imputat ħati fuq possess ta' kokaina, arma misruqa kif ukoll ta' possess ta' armi mhux liċenzjati. Jimmy Muscat ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie akkużat li spara fuq tajra protetta ġewwa l-miżieb fil-Mellieħa. Fil-qorti nstema kif il-pulizija rċevew telefonata u ġew informati li persuna spara fuq tajra protetta. Pulizija marru minnu fih fuq il-post fejn allegatament sabu lil Muscat dieħel fil-vettura tiegħu u nutaw ħidaħħal idejh fil-but. Intqal kif wara tfittxija l-pulizija sabu rix tat-tajra protetta fil-but u taħt is-sit tas-sewwieq instabet it-tajra mejta. Wara tfittxija fid-dar tal-imputat u ta' missieru allegatament instabu ammont ta' tajr ibbalzmat flimkien ma' numru ta' sniter u anke sniter immodifikati biex ma jagħmlux ħoss qawwi. L-imputat ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 2000 euro u garanzija personali ta' 5000 euro. Dominika Zoppardi ta' 37 sena ġie liberat wara li ma nstabx ħati li fl-2010 offra li jixtri droga eroina u kannabis għal persuna oħra. L-imputat stqar kif huwa kien qiegħed jipprova jaqta' mid-droga, iżda l-persuna li jagħmel ir-rapport talab li l-imputat imur għand terzi persuni sabiex jixtrilu droga xorta waħda u l-imputat irrifjuta. Kien hawn inqala argument bejn l-imputat u l-persuna l-oħra.